Art nadifa toroq notfaw kollox lura normal fiż-żona ta' madwar il-Fosos il-Furjana u l-Belt Valletta. Dan fi ftit sigħat wara l-ikbar kunċert mużikali f'pajjiżna l-Isle of MTV li għalih attendew mal-50,000 persuna. Ma setax jonqos li ammonti kbar ta' flix kienu anke materjali oħra ta' plastik spiċċaw fit-toroq tal-madwar, iżda ħidma pronta mill-impjegat tad-Direttorat tat-Tindif waslet għal riżultati fi ftit tal-ħin, kif spjega d-direttur tad-Direttorat tat-Tindif Ramon De Guara. Ġbarna madwar 14 tunnellata li huwa ftit iktar mill-sena li għaddiet. Kellna madwar 35 ħaddiem li kien lejl impenjattiv ħafna għalihom, però sa 5:30 ta' filgħodu prattikament inkinsu t-toroq kollha tal-Furjana, inġabu l-iskart kollu li kien hemm kif ukoll inħasslu t-toroq kollha tal-Furjana kemm in-naħa ta' fuq ħanejdu jekk u naħa t'isfel ukoll ġifieri triq Santanna fejn taqsam prattikament inħasslu t-toroq kollha tal-Furjana. Is-sodisfazzjoni nħassu wkoll mir-resident tal-Furjana bis-sindku tal-Furjana Davina Samut Ħili tixet il-ħidma effettiva u koordinata li saret. Ekku, ir-residenti ħafna minnhom jilmentaw ħabba l-inkonvenjent, però naħseb meta wieħed iqum filgħodu jsib il-fosos u t-toroq tal-madwar notfa, naħseb iħossuhom ukoll tassew ferħanin li għalkemm il-lokalità ġiet intużata, però mbagħad fis-sigħat bikrin ta' filgħodu sar it-tindif neċessarju biex il-lokalità terġa' titratt lura lil kunsill lokali bl-aqwa mod possibbli. Dan ix-xogħol ta' tindif spjegalna De Guara sar fil-preżenza ta' segretarju parlamentari Deo De Battista. L-ħaddiema kienu motivati bil-preżenza ta' Dottor Deo De Battista wkoll f'xi ħinijiet kien magħhom ukoll matul il-lejl. Naħseb li dak huwa motivazzjoni kbira sabiex ix-xogħol isir bi programm kif għamilna wkoll din is-sena u tallimna wkoll mill-iżbalji li kellna ħanejdu hekk x'inhu qasijiet li kien hemm fis-snin preċedenti.